Nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory illum għandi persuna li kolli nammetti li jiena ma tantx nafa sew, ma nafatru social media u llum grazzi għal podcast nixtieq insir nafa sew u qed nagħti l-opportunità lilkom ukoll issiru tafu aspett ieħor ta' din il-persuna u għandi miegħi lil Gabriel illi forsi intom tafuh bħala The Briefcase Man. Grazzi tal-istedina, Stef, vera l-apprezza. Napprezza li inti ġejt. U mela, Kif inti? mhux ħażin, mhux ħażin. Kemm xejn impenjat minn ħaġa l-oħra, imma nifraw nlaħqu mal-ħajja, ma ngergrux, forsi fil-verità jinfortunat li jien impenjat. Ġieli ngergru naqas żejjed ukoll. Għadek żgħar Gabe inti? Iva, Kemm għandek żmien? 24 sena. 24 sena, wow. Ħanejlek għalfejn ngħid wow, għax 24 sena u qisek diġà sibt il-missjoni għalfejn qed tgħix. Iva, X'inhi jiena naħseb l-isbaħ feeling li persuna tista' tħoss hija li tgħin il xi ħadd. U li tgħinha imma tara actually tmur għall-aħjar. Taf kif? Forsi meta kont kemm xejn iżgħar, kelli fażijiet fejn kont kemm xejn mhux daqshekk tajjeb mentalment, u dejjem xtaqt li kien hemm xi ħadd hemm għalija. U forsi kien hemm nies li provaw jgħinuni imma ma rnexxilhomx. Ara dik li nixtieq nagħmel li ngħin in-nies imma nkun ta' suċċess fiha għax hemm differenza. Taf kif il-ħsieb huwa importanti, imma li jekk li titfa' lilek innifsek fiż-żarbun tal-persuna u tifmu u actually tgħinu u tħalli imprint fuqu, naħseb dik xi ħaġa li ma qabel ma xejn. Jiġifieri inti għaddejt minn trauma. Għaddejt minn affarijiet meta kont żgħir, ġifieri childhood tiegħi fejn dħlu ġenituri, l-upbringing tiegħi ma kienx l-ar, ġifieri ġenituri tiegħi dejjem tawni upbringing tajjeb, dejjem kienu hemm għalija tawni emotional support, però minn mindu kont żgħir dejjem kelli dil ħaġa li qatt ma nieqaf newden. Dejjem ikolli jisu daw id-diskursati fuq wara ta' moħħi li qatt ma jieqfu. Ġifieri eżempju l-ewwel każ ta' ansjetà tiegħi niftakru minn l-iktar kmieni primarja eżempju, year 1, year 2, sejr l-iskola u qed naħseb x'lezzjonijiet għandi ta' year 1, year 2, ġifieri kont għadni ċkejken, taf kif moħħi bil-kemm kretu sviluppat ta' dik l-età, qed naħseb x'lezzjonijiet ħajkolli u dik il-lezzjoni m'għandx immur tajjeb fiha u fl-istess waqt għadu nħoss l-istonku jdur. Dak l-ewwel każ ta' ansjetà li niftakar. Ġifieri naħseb li biċċa kbira tal-uġieħ tiegħi ġibtu fuq jien stess għax naħseb ħafna nkollu newden. Imma ta' year 1. Kif stajt iġibu fuqek inti stess? Dejjem. Kif kellek moħħok daqshekk diġà? Jiena naħseb li inti old soul. Ġieli qalu ilek. Ġieli qalu ili. Ma nistax nifhem minn fejn qed tinbeddi l-idea. Inti ġġa ġejt, ġġa ġġa kellek ħajjet oħra. Anzjan ġieli biex inqermijak. Mhux anzjan fil-fiżika tiegħek ta' imma moħħok wisq il-qudiem għal ġufni 24 sena u għandek ħafna knowledge fuq il-ħajja u fuq it-tbatija u normalment min ikun empatiku bħalek jien ma nafekx, ma nista' ngħid li int empatiku. U anke bli qed tagħmel briefcase man issa nidħlu fiha, turini illi għaw ġew għandek post tal dawk in-nies kollha li qed ibatu hemm barra. Ija. U dik mhux kulħadd kapaċi jagħmilha. So għalija Imma inti hija intrinsika. Jew hija tista' titgħallem ma nafx. tista' titgħallem meta kellek qed tgħid inti kont bagħti bl-ansjetà, kont year 1, Year 1, year 2. meta inti suppost kont moħħok fit-toys, tilab il-futbol mal-ħbieb, Iftakkarni tpinġi. dak it-tip fil-klassi eżempju qed nara studenti ieħor fuq naħa l-oħra tal-klassi u qed nara ngħid illum istra dak għandu xi ħaġa, llum qed naqa' differenti. Isa forsi naq xi tip ta' jew pattern recognition, tipo u nidħol fih ġifieri nipprova nistudjah. U għalhekk jogħġbuni dawn l-istejjer tan-nies. Vera jaffaxxinawni n-nies l-istejjer tan-nies. Kif intlaqat imbagħad din li mbagħad ġiet il-problema tiegħek bl-ansjetà mill-familja? Ara jiena sibt appoġġ kbir minnhom minn missieri dejjem kienu hemm ta' support, anzi naħseb qatt ma nista' nirringrazzjahom biżżejjed. Jiena grat għal dejjem għalihom. Kienu hemm għalija, ovvjament ħaduha daqsxejn ta' sorpriża forsi, ovvjament mhix l-isbaħ ħaġa, tifel tiegħek ikun għaddej kull tip ta' instabilità emozjonalment. Bdejt imur terapija, għand psikjatra, bdejt nieħu mediċini Sur l-ewwel terapija li mort għand psikjatra, L-ewwel bdejt għand terapista. psychotherapist. Normali, psychotherapist, u provajt ma immux fuq il-mediċini, provajt sempliċement speċi ta' nimprova. Titkellem, u kemm kellek żmien? Naħseb l-ewwel darba li mort kelli 19 sena. F'dak l-ilma.
Imma mbagħad irrealizzajt jew forsi terapista tiegħi irrealizzat li speċi ta' ma kienx biżejjed u għalt li isma' forsi nissuġġerilek tieħu din il-mediċina. Milli nista' niftakar naħseb kont bdejt b'xi antidepressants. Issa jien dejjem kont persuna li jisni dejjem kont qed infittex l-identità tiegħi. Kont naf affarijiet li jogħġbuni u x'inħobb u x'eċitani, misni qatt ma kont naf eżatt Gabriel Tonna minnu. Qatt ma kelli idea u forsi għadni qed nipprova nsibu minnu Gabriel Tonna. Jista' jkun għandek memorja ta' Gabriel Tonna f'lifetime oħra? Jista' jkun ma nafx, m'għandix idea. Fil-verità, ħankompli jekk fuq didax biex. Biex ma niżvijaw. Eżatt. Kont bdejt kors mediċini u ma kienux qablu fuqi. U bdejt mediċina differenti. U bdejt dan iċ-ċiklu ta' speċi ta' isma' forsi jaf jien għandi hekk, forsi jien jaf għandi hekk. Ħafna misdiagnosis ġifieri. Smajt ħafna termini differenti jaf għandek hekk, le inti hekk għandek, le naħseb hekk għax din hija simili ta' hekk, mhux hekk għandek. Ħaġa waħda kienet constant li hemm xi ħaġa ħażina fija. U llum il-ġurnata vera jiddispjaċini li jien naħseb hekk. X'jiena illum il-ġurnata attwalment vera nħossni fortunat tal-mod ta' kif jaħdem moħħi. Tipo ġieli filgħodu u nkun il-briefcase man, nħossni konfidenti, inkellem in-nies, konsiderat, nħossni soċjevoli, però ġieli filgħodu u ma nsibux. Nħossni ansjuż, nervuż, ma jkun qed inkellem il-ħadd, nkun vera hekk irritat. Però jiena nemmen li meta nkun qiegħed f'dak l-ispazju l-iktar li nikkrea kontenut tajjeb. Bħal meta ma nafx, eżempju, artist. Meta jkun għadu kemm ħassar forsi minn relazzjoni, hemmhekk joħorġu l-isbaħ diski minn dak l-uġieħ. U forsi nemmen li dik hija parti mill-problema li l-uġieħ qed nitfgħulu tabella li huwa negattiv. U naħseb meta realizzajt dik mort tal-aħħar, meta realizzajt li isma' forsi għandi naċċetta li jien hekk. Taf kif u nuża għall-arti tiegħi u forsi biex nispira nies oħrajn. Taħseb illi fl-assenza tal-informazzjoni bniedem jasal għal konklużjoni vaga? Iva. Jiena nemmen illi bniedem jgħaddi minn ħafna affarijiet f'ħajtu u emozjonalment għandna ħafna emozzjonijiet għaddejjin il-ħin kollu. Skont inti x'taffronta l-ħajja sewwa. Kultant inħossi li meta inti tkun f'mumenti ħżiena irridu bil-fors mhux niġġustifikawhom, irridu nillejbiljawhom kif qed inti bħala li hemm xi ħaġa ħażina. Flok ngħinu lil persuna tkun iktar resilienti u issib il-coping skills tagħha, nitfgħuha ġo label, nitfgħu ġo kaxxa li għandha xi ħaġa ħażina u rridu bil-fors ngħinuha biex ma tkun qatt iktar down pereżempju. Naħseb xi ħaġa oħra li ma nifhmux hija li jekk hemm xi ħaġa ħażina, din milux realizzajta, jekk hemm xi ħaġa ħażina by nature hemm xi ħaġa oħra tajba. Kieku dik il-ħaġa ħażina ma teżistix, di bħal meta kieku m'hemmx il-lejl, hemmx il-ġurnata. Bravu. U dik naħseb hija xi ħaġa li ħafna nixtieq li l-poplu Malti speċifikament jirrealizza. Speċi ta' jekk inti kapaċi tħossok imdejjaq, kapaċi tħossok kuntent ukoll. Kieku qatt ma tħossok imdejjaq ma tafx jiġifieri dik il-kuntentizza, ma tafx il-valur tagħha. U biex inżid xi ħaġa oħra miegħek għax vera qed tfakkarni kif kont jiena żgħira. Jiena wkoll bħalek ma jiena anzi naqra differenti. Kelli tfulija diffiċli ħafna każożija, diffiċli ħafna, mistax ngħid li kienu sbieħ. Imma fin-nuqqas tad-dawl inti tista' tara l-istilel fis-sema. Meta inti tkun imdejjaq, dejjem hemm raġuni għal xiex. Pereżempju, meta bniedem iweġġa minn akkawża ta' azzjoni ta' bniedem ieħor għaliex. Mhux għax inti tkun persuna kapaċi tħobb. Min ma jħobbx, mhux ħajkollu emozzjoni. Meta inti li weġġajtni mhux għax inħobbok allura. Fortunat li qed baħti li tħosslu ġieħ. U għaw niftakar ħafna fil-Madonna jien id-duluri, kemm nitolbu d-duluri, għalfejn u l-ikbar dulur tal-om mhux għax tħobb il-lulieda. Mela allura inti meta għaddej minn xi ħaġa diffiċli, mhux sinjal li hemm xi ħaġa tajba warajha għax inti għandek xi ħaġa vera tajba, virtu vera sabiħa. Vera toġobni dik l-analoġija. Huwa jiena dejjem ngħid li huwa n-nuċċali li inti tilbes biex minnu tħares lejn il-ħajja lejn l-affarijiet għax inkella jekk tagħti l-għala.
you get carried away, u ġifieri taqbad ċirku ta' emozzjonijiet ħżiena u tibqa' niżel fihom very vicious circle. U r-rabbit hole hija deep. Eżatt. Qatt ma tjaf, ġifieri. Ġieli taħseb tgħid ħanipprova speċi ta' naħseb lili nnifsi il-barra minn dawn il-ħsibijiet. Ma jnexxilekx kont tħaffer iktar fil-verità. Għax il-ħsibijiet innifshom huma l-bidu tal-problema. U jisa tiġi ċiklu infinit li qatt ma jispiċċa fil-verità. U xi ħaġa oħra li bħalissa qisna qegħdin ġo therapy session jiena dan il-podcast huwa għalija huwa spazju intimu ta' fejn żewġ persuni li għandhom kompatibilità x'in inħoss li għandi kompatibilità miegħek. Kun jistgħu ferraw żewġ kelmiet fuq il-mejda. Iva. Ma ntlift Madonna x'kont se ngħid. Ma ġara xejn. Inħoss kultant illi l-bniedem maqbut wisq f'moħħu. Iva. U jinsa l-lat spirituali tiegħu. Issa spiritualità u mhux m'għandix taqsam ma' reliġjon. Imma inħoss illi il-bniedem irid jifhem bil-forsi huwa għaddejjaw. All right, potenti ħafna imexxi il-ġisem u għandu effett kbir fuq ħajtek. Imma xi ħaġa li tikkombattijaw huwa ġew l-ispiritualità tiegħek. U nemmen li jekk nibbilanċjaw fil-ħajja u mhux dejjem nagħtu li wejta x'inhu għaddej f'moħħna, nemmen li hawn jista' jerbaħaw u jista' jikkalma il-moħħ ukoll. Jien naħseb għandna dan il-laċċ biex insibu tarf ta' kollox. Għax fil-verità, fil-ħajja fiżika, jirnexxielna. Nafu għala jiġru ħafna affarijiet, anke bix-xjenza u hekk. Imbagħad meta nbagħtu biex nifhmu lil nfusna jew għala mmutu, hemmhekk nibdew niġġennu għax m'għandniex daw it-tweġibiet u rrid ikollna daw it-tweġibiet. U hemm tibda l-ansjetà the fear of the unknown. Diki. U fil-verità ġieli inqas ma taf iktar aħjar. Ma nafx. Dik dejjem. Vera. Dik kultant tibda tissija il-moment illi taf ċertu affarijiet għax meta ma tkunx taf qas taħseb fuqhom. Ma meta int għandek in-knowledge tibda tinkwieta. Hemmhekk jibdew il-problemi. Ġieli anke eżempju mhux biex inkun naqa' pessimist, ma ġieli nara ritratti tiegħi nnifsi meta kont żgħir. Meta kont żgħir ħafna nara ritratti tbissima kbira u iktar ma tnikber titbissima iktar qed tosfor. U x'ġara f'dak il-proċess sirt naf iktar. Ġieli di l-kilba biex insiru nafu iktar jisna qed innifdu lil nfusna fil-proċess. Il-lajs kemm osservajt affarijiet fuq innifsek. Jiena qatt ma nieqaf, Ġieli nkun rieqed u nirrealizza xi ħaġa fil-ħolm tiegħi jinqum u niktibha. Dak it-tip tajjik naqa' fil-verità. Wow. Ta' minn żewġ naħat. U twilet il-briefcase men. Twilet il-briefcase. Kif twilet, kif? Jien minn mindu kon żgħir kont ossessjonat fuq daw superheroes. Spider-Man, Batman. U għandhom ċertu poteri li inti tgħin il xi ħadd u ma tistenna xejn lura għax fil-verità huma anonimi dawn. Kont se ngħidlek aqas jafu min huma. Diki, u vera dejjem affaxxinajt ruħi b'dan il-kunċett. U jien minn mindu kon żgħir dejjem kont nagħmel il-videos l-iktar memorja kmieni tiegħi bħala tifel hija nagħmel videos ma niftakarx ħajti minn qabel. Mindu kelli xi 7 snin, 8 snin ġifieri. Fil-verità ma naf nagħmel xejn aħjar. Imbagħti f'affarijiet bħal common sense u hekk ġifieri viżwalment all right. Ejn taf li tbagħti fil-common sense. Imbagħad għax jiena li għandek ħafna common sense. Skont x'inhu il-common sense. Diki f'affarijiet ta' kuljum eżempju ċertu konversazzjonijiet ħfief imbagħti fihom bħal bonġu kif inhu t-temp. Għax m'hemmx ofol fihom inħoss hemmhekk nażaq ħafna. Nibda nlaqlaq, nibda ntemtem hekk, nibda taf kif. Mbagħad meta tkun konversazzjoni fiha ċertu ofol hemmhekk that's my edge inħoss. Ma nafx, mur ifhimni. Jiġifieri inti tmur inti taħdem? Jiena naħdem iva. Tmur għax-xogħol ma tgħidx bonġu? Imbagħad anke biex nitlaq. Għax li l-ewwel ħaġa li qed li bonġu. Imbagħad dak it-tip nirreħersija f'moħħi 3 darbiet minn qabel. Mhux ton ħanuża. Speċjalment persuna li qatt ma kellimt qabel. Tifhem? Imbagħad anke biex nitlaq mix-xogħol il-art ngħid bonġu l-dak il-daf kemm hawn nies fl-uffiċċju. Ejja. Il-lajs. Skanta. Ma kif kont qed ngħidlek dejjem ossessjonajt ruħi ma' dawn il-karattri anonimi u dejjem kien jogħġobni l-content creation u jisni meta kbir tagħmilt 1+1 tilla tista' żmien. Jien fil-verità qabel il-briefcase fen kelli media outlet tiegħi. Ma nafx għax smajt b'dilup. Iva. Kienet Iva. Doraġġo, infatti edatatu dik kienet tiegħi. Sewwa. U kienet xi ħaġa li kont vera passionate fuqha, kellna team sħiħ u darba minnhom qomt u skoprejt li ġiet suspended
din il-media outlet. Issa jiena kont waqaft naħdem il-full time tiegħi, fil-veta kont keċċejt. Ma dik nitkellmu fuqha il-qoddim. Ġifieri ma kelli l-ebda pjan ieħor, kont qiegħed all in fuqha di. Qomt u il-pjan tiegħi il-ħolma tiegħi li kien naħdem fuqha madwar sena u nofs, osfrot. Kont kissirt ġifieri. Osfrot għal amma. Instagram u Facebook ma tani l-ebda raġuni speċifika, hija xi ħaġa li tiġri ġieli b'daw il-media outlets. Però għadni s'issa m'għandix it-tweġiba għalha, ġifieri ma nafx jekk. Benjawk ġifieri. Eżatt, ma tawni l-ebda raġuni imma. Fimt, u mbagħad tibda taħseb tgħid imma forsi xi ħadd jew provaja milli ħsara. U trid tiġġennen ġifieri għax meta jkollok xi tweġibiet bħalma tna qabel, hemmhekk fejn tidħol l-ansjetà tibda tiġġennen. U imma jien it-tip ta' persuna li jekk ma jkolli xejn nagħmel niġġennen, ġifieri bil-fors kelli nagħmel xi ħaġa oħra. U mbagħad wara nibda din l-idea tal-briefcase man. U illum il-ġurnata vera nħossni fortunat li falla dak il-proġett. Qatt ma ħsibt li ħanejtek. U vera nħossni kontent niltaqa' man-nies u nitkellem magħhom u nifhem l-istejjer tagħhom. Fil-verità fil-bidu bdiet bħala xi ħaġa anonima wkoll, speċi ta' għajdi li naqra dik għax ma ħallewkx anonimu iktar hux. Le, jien fil-bidu għamilt sena, fil-verità għamilt sena indur barra inqassam il-flus minn bagalja anonimu b'maskla. U ħadd ma kien jaf li jien kien sigriet kbir, kelli daqsxejn ta' paranoja wkoll, għax da wara l-filming jiena qed imur fil-karozza u qed insuq lili nnifsi d-dar. Ġieli kien kollna n-nies jiffollowjawna x'kien kollhom kursità ta' minnu l-briefcase man, kif beda jaqbad il-proġett. Tittola l-ansjetà tiegħi wkoll ġifieri. Kien hemm ġifieri ħafna momenti, kien hemm momenti fej ħafna drabi provaw jieħdu lil bagalja, kien hemm min irnexxielu. Infatti l-ħanut li joqgħod viċin tiegħi mort nixtri l-istess bagalja xi 5 darbiet. Mal-5 darba beda jħok rasu da, li x'int tagħmel, għal għandek bżonn dal-bagalji kollha. Taf kif? Imbagħad kien ġara dak il-każ kien hemm filmat li kien mar kemm xejn viral fejn waqfuni l-pulizija, aġġornawni u qalu li kif taħdem il-liġi, u qalu li kelli nisvela l-identità tiegħi fil-verità x'inkella kont ser nibda nlaqat multa ma' kull darba. Issa fil-filmat ma tantx tista' tara ma kien hemm folla ta' nies fuq wara u ma tantx xtaqt nisvela li l-nifsi dak il-ħin qudiem dawk in-nies kollha għax jiena f'moħħi dak il-ħin bdew jgħaddu l-momenti kollha ta' kull darba li bdejt xi ħaġa u fallejta. Dik il-media outlet li falliet kont għadni kemm ħireġ mir-relazzjoni ta' 3 snin li kienet falliet ukoll. Ngħid ilha ħatfalli din ukoll. Taf kif bdejt nara kollox jinkiser qudiemi. Għall-inqas il-pulizija kienu vera qalbhom tajba, li ħaduni il-bot minn nies, ħaduni ħdej il-karozza, neħħejt il-maskla, qablu mal-ID card. Xi ħaġa oħra speċi ta' ma rridx in-nies jaħsbu li għandi xi attaċċament kontra l-pulizija, mhuwiex il-każ. Fil-verità, again, bħal tal-media outlet nerġa' nħares lura ngħid ilha kont fortunat li qalu li nneħħi l-maskla għax dak qatt ma kien il-pjan, nixtaq nibqa' anonimu. Ġifieri. Il-ħajja turik waħedha fejn ħadd tieħdok kultant, imma aħna nibdew nibżaw u hemm fejn għax il-bniedem jibda jgħix fil-futur. Ija, u l-affarijiet jagħmlu sens biss meta tħares lura. Eżatt. Meta tkun qiegħed fiha ma tindunax. U jiġru b'mod vera ġieli nissorprendi ruħi, ngħid ħossni qiegħed f'xi ktieb. Kemm ilek issa tagħmel il-proġett tal-briefcase man? Proġett tal-briefcase man għamilt sena nagħti l-flus anonimu u mbagħad fi frar żvelajt lili nnifsi. Issa jien min jafni vera personalment minix persuna għandi ħafna ħbieb, forsi noddhom fuq idejja. Ħadd issorprendi naqruhek, però minix l-iktar persuna saċċevoli. Imbagħad inaqa' u qatt ma ħsibt li ħankun persuna ta' quddiem il-kamera, anke meta kelli l-gazzetta dejjem kont il-persuna li nżib talent, ngħidlu smara, nissuġġerilek tagħmel hekk u hekk quddiem il-kamera, forsi tkun daqsxejn animat. Però qatt ma kont il-persuna quddiem il-kamera, qatt ma kien il-pjan. U meta żvelajt lili nnifsi kont nervuż. Infatti niftakarni nitriet, jinkollu neħħi qabel ma fast il-buttuna. U kienet countdown ukoll speċi ta' nhar it-tnejn fis-7 ta' flaxija. Ħafna nies kellhom l-alarms u hekk ġifieri. Nitriet kont niftakar nitfajt il-video għamilt refresh u wara nara ra 15,000 diġà wara 30 sekonda. Anke naħseb fuq għajdu li l-istonku. Imma ngħidlek l-ansjetà li ħassejt ġifieri u hija xi ħaġa li għadni s'issa ġieli ngħid jien vera nħu gost nagħmel il-filmat u nara n-nies, nara jilħaq in-nies għax dik tgħinni ngħin iktar nies fil-verità. Imma ġieli f'moħħi dalgħodu stess ngħid imma tajt qed nikber wisq
għall-ansjetà tiegħi, tipo l-ansjetà tiegħi kapaċi tiħħendilja kemm qed isiru jafuni nies. Dik battalja għalija. Bossok overwhelmed kultant. Ħafna. Anke sempliċement nidħol nixxi Red Bull eżempju, f'ħanut. Għafx, istra, unħu gost niltaqa' man-nies u nitkellem man-nies, imma ġieli l-att li qed nħossni perceived il-ħin kollu. Ġieli it's a bit too much for me. Dik hija part and parcel, Iva. ma l-affarijiet li qed tagħmel, jiġifieri jiena u Ma hawn tirrelatax inti. kont se ngħidlek nixtieq naqsam ħafna mill-affarijiet tiegħi miegħek. Jekk jogħġbok. Mhuwiex faċli. Mhuwiex faċli għax inti ma tibqax ma jibqalekx ħajja privata. Trid u inti tibta persuna li inti ġġor il-problemi tan-nies, inti tiltaqa' ma' nies għax inti tħobb tgħin u inti empatiku. U tkun titlissent bis-sima, però dik l-enerġija tqila li tkun imdawra ma' dak il-persuna jew persuna li qed tgħin qed tiġbidha fuqek. Jiġifieri inti to counterbalance trid taħdem ħafna fuqek innifsek u dik il-briefcase illi kont qed tagħti ħafna ġid minnha u mingħajr ma tafet timliha bis-saram tan-nies titmur u tbattala. Għax jekk inti tispiċċa ġġorr ta' ħafna nies, tispiċċa ħażin inti. Jien ħossha kważi ekosistema ma xina mbattala billi nagħmel il-videos. Sew, għandek mod ta' kif tirrilisja. U dak huwa l-unika channel għadżibt fil-verità jien naħseb li nexxi li nwaqqaf il-mediċina u t-terapija x'bdejt nagħmel il-videos erġajt tkun għamil żmien waqaft. Il-problema tiegħi ħassejt li kont qed nikkonsma u kont qed nikkrea għamilt perjodu fejn ma kontx qed nagħmel il-videos u kont qed nifoka fuq il-problemi tiegħi, kont nieħu l-mediċina mur it-terapija, kont prova ngħidli lil nifsi. Kont qed fix-shower, dejjem meta tkun fix-shower jiġu tal-idejat. Ġitni idea ta' video, kont fajtu fuq YouTube għax jien nagħmel videos fuq YouTube ukoll. Però ma tantx nħobb nurin nies x'qed nagħmel hemmhekk huma anonimi wkoll. Jien persuna li vera nirrispetta l-privatezza tiegħi u vera nossa. Ħsieb ta' idea għamilta u raw 12 miljun persuna dan il-video u minn hemmhekk jista' sparkja xi ħaġa tistenna tiena ddini l-kuntentezza tiegħi mhux daw il-mediċini jew li jew dit-terapija u dik it-terapija tiegħi. Issa fil-verità ma rridx li niftihem ħażin naf ħafna minn sħabi li ħadu l-għajnuna u marru għat-terapija, anzi biċċa kbira minn sħabi hekk żabu lilhom infushom u marru għall-aħjar. Anzi kważi ġieli ngħidha għalihom. Imma għalija qatt ma kien il-każ. Jista' jkun li kellek vjaġġ ta' misdiagnosis forsi. Jista' jkun. Illi ma tantx tawk il-kuraġġ tkompli u l-bniedem kemm ħajdhom jirrepeti u jirrakkonta il-weġġat tiegħu minn xi għaddej. Fl-aħħar għadhom tikxef il-ferita mbagħad tibda ma tkunx L-ebda mibeda tal-psikiatri u t-tobba għax kif għatlek jien nississa salhom il-ġurnata ma nafx eżatt min jien jisni minix constant jisni dejjem I'm always becoming something, taf kif? It's an evolution. Inti għad tibqa' tevolvi. Fil-verità. Sakemm niġu biex immutu aħna nibqgħu nevolvu. U anke wara l-mewt tagħna nibqgħu nevolvu. Spjegali fuqha. Dak. Li għax tinteress kif taħseb inti huwa mod vera interess. Ma nafx ħajjiġri issa tibda tintervistani inti issa bdilna r-rowl. Jiena nemmen illi aħna jien kifetlek fil-bidu jiena lija inti m'intix l-ewwel ħajja ta' hawnhekk. Wisq matur għal 24 sena. Di mhix l-ewwel ħajja tiegħek li qed tgħix. Jiena nemmen li aħna nibqgħu niġu fil-ħajja f'ġisem differenti. Għal-dejjem. Kreazzjoni differenti sakemm nevolvu u nissaffew. Interessanti immens, Jiena hekk nemmen. Fil-fatt inti bekk tiltaqa' ħafna nies differenti, ħafna nies li għandhom idea x'inhu jiġri. Ħafna nies bħalissa kelli tinnota bħalissa fid-dinja u shift. Għaw ħafna nies illi qed ikollhom dak li jgħidulu spiritual awakening. Qed jirrealizzaw x'inhi l-ħajja. Qed jirrealizzaw għadi. Naħseb li hemm xi trigger imma minn fejn ġej. Kulħadd għandu l-arloġġ tiegħu. Kulħadd għandu l-ġurnata u l-ħin u ovvjament grazzi għan-nies illi tiltaqa' magħhom u s-sitwazzjonijiet illi ma jiġux f'ħajtek għal xejn. Iva. Imma mbagħad kif qed inti għaddi żmien u tgħid illa għalhekk għaddejt minnha di kemm irrabjajt, kemm indannajt, kemm ħsibt illi jiena għal xejn. U kulħadd jasal fiha.
dik interessanti li kulħadd għandu l-alloġġ tiegħu, ħafna interessanti. Kulħadd għandu l-vjaġġ tiegħu wkoll biex nkollu nikkumparaw. Ekku. Għax sħabi għadhom kemm gradwaw, jien kont imbagħad biha, jiena waqft skola kmieni, junior college l-ewwel sena ftit ġimgħat, ftit xhur, waqft. U kont nara sħabi speċi ta' diħlin tobba u sa diħlin università, avukati, x'naf jiena, u speċi ta' jiena ma nafx qed nagħmel, qed nitkeċċa mix-xogħlijiet, dik kienet xi ħaġa Għalfej kont imbagħad għalfej ħafna. kont titkeċċa. Kont nagħmel l-iktar li nista' imma dejjem kien hemm xi ħaġa ma kienx qed tikklikja. U Dejjem x'kienu jgħidulek? l-output tiegħi ma kienx issa u għadni s'issa ma nistax nifhimha, tipo ma nistax nifhem, jisni qatt ma illum il-ġurnata naħdem ma' stazzjon, naħdem mal vibe u verja tal-qalbi ġifieri. Naħseb ma kontx qed nagħmel xi ħaġa li kien hemm ta' ġifieri kien hemm ħafna ppruvaw jifhmuni u nissimpatizza ma' dak il-fatt għax bħalma għadlek għassien ma kont naf lili nnifsi dak iż-żmien kont ħafna iktar mitluf anzi u kont kważi nħossni ħażin għax kien hemm ħafna bosses milli kelli li vera ħadu paċenzja bija u kont naf li jisnet nażaq u qed nipprova ma nażaqx imet nibqa' nażaq u qed inkun ta' toqgħol għall-kumpanija ma żammuni kemm jistgħu u fil-verità di l-idea tal-briefcase man, jiena l-briefcase man kważi nara ħisu alter ego fil-verità. Ġieli eżempju tgħid bħalissa daw imma naf li nistgħu nkun hawn. U jien tajjeb biex nivviżwalizza ħafna. Jiena l-ġurnata tiegħi dejjem nispiċċa nagħmel sija u nofs nimxi u naħseb u nintilef. Timmedita. Tista' tgħid ekku hija l-prattika li tal-medita. U l-briefcase man kien jisu karattru x'imkien li jiena qatt li jien kapaċi nasal hawnhekk. Nkun soċjevoli, nkompli man-nies, nkun qalbi tajba li nkun taf kif u ħdimt bdejt naħdem biex inkun dal-persuna u jisni meta bdejt nilbes il-maskla kien hemm switch hekk il-lamen, tipo jiena l-briefcase, meta neħħi il-maskla rġajt Gabriel. Imma mbagħad irrealizzajt li fil-verità maskla u le fl-istess ġisem għadni qed tifhem. U diki istra u għadni sallum il-ġurnata anke meta nilbes is-sut għax issa l-maskla ma diġ meta nilbes is-sut jisu hemm switch insir dak li dejjem ħlomt li nsir. Ġifieri kieku m'intix bis-sut. Tkellimni Jaf differenti. inkellmek kemm xejn iktar bil-mod. Inkellmek kemm xejn iktar bil-mod, jaf inħares inqas f'għajnejk eżempju, u kun kemm xejn iktar nervus imma b'mod li nkun kważi aġitat. M'għandix idea x'inhi ġifieri. Il-moħħ huwa xi ħaġa wisq komplessa. Ħafna, ħafna, ħafna. U nista' nara wkoll illi għandek followership żagħżugħ ħafna inti. Ija. Jiġifieri inti għadek żgħir inti. Imma il-maġġoranza tal-followers tiegħek ma jafux kemm għandek żmien, imma tiġbidhom. Tiġbed tfal ta' 11, 12, 13 sena għajli inti. Il-follower. Ta' dik li tajwa fuq ġeneralment u ġieli anke żgħar, ġieli tfal żgħar li għandhom Instagram jew Facebook ma jużaw TikTok, dik li realizzajt hawn tfal 9 snin, 10 snin, ma nafx naqbilx magħha kompletament. Għax hemm ċertu content li jien nemmen jaf ikun ta' detriment għal tfal ta' din l-età li jafuni minn TikTok. Ma ngħid għandha 9 snin. Jien ta' 9 snin għaskonna fl ngħix f'dinja speċi ta' u mbagħad ittini ċertu sens ta' responsabilità. X'ngħid illa daw qed jarawni bħala idolu. U ġieli nirċievi ċertu messaġġi sma' speċi ta' jiena missieri mhijiex f'ħajti ma lilek vera nidolizzak. U ttini ċertu sens ta' responsabilità. U titfani lura meta jien kelli 9 snin u kont nara Spider-Man u kien hemm dil quote with great power comes great responsibility. U mbagħad hemmhekk inħoss ċertu sens ta' accomplishment għax ngħid illa immanifestajta. Nemmen fil-manifestazzjoni? Nemmen ħafna fiha. U nemmen ħafna fiha għax għamilt żmien twil nagħmilha mingħajr ma kont naf li qed nagħmilha. Mindu kont żgħir ġifieri kont forsi qed nista' ma naqasili, imma kont inħares fil-mera u nimmaġina eżempju, il-mod ta' kif il-maskla mindu kont żgħir nimmaġina nħares fil-mera u narani biha. Minn ma kont irrealizzajt li qed nagħmilha però. Imma mbagħad niftakarni hekk naħseb lura tilla. Għandi memorja tiegħi. Naqbel miegħek kompletament għax jien għamilta wkoll. Jiena pereżempju meta kont żgħira kont nara koppji jisfnu u kont ngħid jah jiena nixtieq inkun iċ-champion ta' Malta. Alright. Fast forward 9 years u għamilt 5 snin. Champion ta' Malta tal-Latin u l-Ballroom u dik immanifestajta. U llum il-ġurnata l-manifestazzjoni hija approvata xjentifikament, it is quantum of physics.
Spjegali għax minix daqshekk ġurnat fuqha. Quantum, kollok ċans fittex, quantum of physics, huwa l-enerġija u l-frekwenzi li għaddu minn bejnietna. Jien minix immissek, imma jiena u inti qed immissu l-xulxin. Tinħossu l-enerġija ta' xulxin. True tot. Through l-particles, atoms, neurons, photons. Interessanti. L-enerġija tiegħi kważi kieku tkun waħdek hawn mod. Kif nidħlu jiena u forsi jidħol id-direttur, tħoss iktar sħana. Ġiet l-enerġija tagħna. Aħna nħossu l-xulxin il-ħin kollu. Allora, f'klim ieħor se qed tgħid kollox huwa konnett. Kollox konnett. Kollox. Interessanti, U kollox qed ngħid b'konvenzjoni għax hemm l-evidenza. Hemm evidenza xjentifika. Nar iktar fiha għadix, vera minniex daqshekk aġġornat fuqha. Ma nista' nifhem minn fejn tiġi. Anke ma nafx, ma eżempju ġieli naħseb fuq xi ħaġa u tiġri. Ngħidilha dik kienet manifestazzjoni, qas indunajt. Imma mbagħad ġieli li jiġri iktar ma tipprova, iktar ma tiġrix l-affari. Għax inti skont l-intenzjoni jekk inti qed tipprova imma inti eċitat jew qed tibża, inti verti tkun konvint. Xi trid. Diġà ġrat, diġà għandek xi ħaġa. Eżatt, inti għandek l-aqwa ħaġa x'inti tivviżwalizza din, but it's spiritual. Per eżempju, jiena jekk imdejqa, jekk hawn xi ħadd imdejja, u inti di ġarraba ħafna. Jekk inti tmur fej persuna u ma tqgħodx attent, l-enerġija ta' dwejja it brings you down. And that's quantum physics. Dik inħossha. Għalfejn inti tħossok down meta tara l xi ħadd jibki. Tibki miegħu għax qed taffettwa l-enerġija tiegħek qed taffettwa lili. Għalfejn inti ma tafx Stef x'qed tgħid imma smajta titħaq u inti awtomatikament faqqajt id-daħ mingħajr ma tafx x'inhi tgħid. L-enerġija tagħha. Fim? That is all quantum physics. Qed nistudja fuqhom dal-affarijiet. Vera interessanti, ħafna interessanti. Minn fejn taħseb li qed jiġu daw il-problemi kollha fis-saħħa mentali? Jien fil-verità naħseb ma jkunx hemm raġuni ewlenija, ma jkunx hemm raġuni waħda. Jien għamil żmien twil imdejjaq, dak it-tip ma nħroġx minn kamarti, qas biss nixal id-dawl, ma nkellem il-ħadd, kemm irrid niekol, u qatt ma kien hemm raġuni waħda, ġeneralment tkun taħlita ta' raġunijiet u fil-verità kull persuna jkollha raġunijiet tagħha. Naħseb li hemm tagħmel differenza bħalma tlek qabel il-fatt li tikber u ssir taf b'ħafna affarijiet, iktar ma ssir taf nara jiena li jkun hemm xi affarijiet li ssir taf ma jkunx daqshekk pjaċevoli. U forsi tbiddillek il-perspettiva tiegħek fuq il-ħajja. Bħalma tlek qabel kont nara ritratti tiegħi ta' meta kont żgħir kelli tbissima kbira u iktar meta nikber bdejt nara li t-tbissima tiegħi bdiet tosfor fir-ritratti. Dik kienet analoġija li dejjem bqajt naħseb fuqha. Però jien vera naffaxxina ruħi fuq kif għax kulħadd huwa differenti. U dik li toġobni f'daw l-istejjer tant niltaqa' ma' nies differenti. Kull persuna hija raġuni differenti. U kollha jkollhom xi forma ta' issues ta' saħħa mentali? Jien nirċievi mijiet ta' messaġġi mingħand żgħażagħ. Issa jien fil-verità d-demografika tiegħi hija tfal żgħar u żgħażagħ li huma żgħar fl-età, però mbagħad hemm porzjoni kbira li huma nies li huma fl-età tiegħek ukoll, li huma kemm xejn iktar avvanzati fl-età biex inkun biex ma nirfissa ħadd sewwa. U dik li nara li hija constant, kulħadd għandu l-battalji tiegħu mentali. Ġifieri fil-verità jekk m'għandekx moħħok jgħid sew m'għandek xejn. U jiena dik naħseb iktar ħaġa li nieħu gost nagħmel li nara xi ħadd sempliċiment jitbissem ħabba xi ħaġa li għamilt jiena. U fil-bidu kont nagħmilha through giving money, kont nagħti l-flus, kont nara nies jitbissmu. Imma ma' żmien kif immaturajt iktar u kbirt iktar realizzajt li hemm iktar għal-ħajja milli tagħti l-flus il xi ħadd għax dawk il-flus ħajhom fuqhom u ħajosfru, ġifieri ntajtu kuntentizza temporanja fil-verità. Imma meta eżempju emerenzjana, xwejħa ta' 100 sena, għamilt video ma' xwejħa ta' 100 sena. Rajtu. Vera, napprezza ħafna. Dik kienet tmur fuq dir-rotta fuq dajsa ma' raġel tagħha li sfortunatament ħallina. U l-unika xewqa li kellha kienet li terġa' tmur fuq dir-rotta li kienet tmur fuqha meta kienet f'sożita bażikament. U jiena l-fatt li ħadta u hemm il-filmatu tista' terġa' tarah. Ħafna iktar milli kutajta ma' 50 euro, qed tifhem. U to make it a bit even more deep, emerenzjana ovvjament għandha l-età tagħha u bagħti kemm xejn mid-dimensja wkoll.
U l-fatt li di kull darba terġa' tara l-filmat qed terġa' tgħix dak il-mument, il-lamen kważi jaqbadni l-bart. It's way better than giving money. Bla dubju. Kif tħossok eżatt wara li tkun għamilt a good deed? Tmur id-dar l-estate mill-ġurnata tal-production u batti tinża s-sut. Ejja, fil-verità wara video nagħmel ġimgħa nħossni vera grat. Grat għal iktar affarijiet sempliċi għall-ommi, għall-missieri, għas-saħħa mentali u fiżika tiegħi u tal-familja tiegħi. Inħossni vera u nħossni vera kalm ukoll. Kważi isu vizzju, ġifieri, jekk eżempju ġieli jiġi żmien ngħid il-lamen bħalissa għandna xeba editing, għandna xeba affarijiet oħrajn għaddejjin, forsi affarijiet tekniċi, ma maħniex niffilmjaw. Nibda nħossni qed immajna mentalment, nibda nkun iktar nervus. Ġvina fil-verità tnejn in-nies imma fl-istess waqta tinsalva li l-nifsi nħoss. Terapija għalik innifsek. Ħafna. Ġik ma kunx qed niffilmi xi video u jibdew jiġu ħsibiet ħżiena. Forsi jibda ma nafx ċertu tentazzjonijiet ta' affarijiet li kont nagħmel qabel huma ta' detriment għal saħħti. Hemmhekk inħoss li bda niżloq meta ma bdix nikkrea. Ġifieri. Tal-ġen. Inti qed li jibatulek ħafna tfal ukoll. Ħafna. X'taħseb li hemm nieqes f'ħajjithom? Again, ma naħsibx li. Għal xiex jiġu għandek? X'ikunu jridu minn għandek li m'għandhomx f'ħajjithom? Taf li qasim ma naf ngħidlek. Qasim ma naf ngħidlek, għax fil-verità x'inhi l-iktar ħaġa kull tara xi ħadd jgħin jew tara xi ħadd għandu miljuni ta' flus xabat fajliet miegħu Lamborghini jgħix Hollywood. Ġifieri taf li qasien għandi ma nista' nifhem. Jien l-għan tiegħi huwa li nagħmilha cool. Ġifieri jien I do it with a purpose, intenzjonalment nipprova nagħmilha cool li tgħin. Imma nkunu onesti jekk tqabbilha ma xi ħadd li għandu l-flus kollha tad-dinja jsifer bil-private jets. Ma nafx. Ma dinja misconception. Ngħidlek għala, ngħaddi l-opinjoni tiegħi hawn nerġa'. Aħna meta nkunu tfal inkunu fl-iktar forma innoċenti, iktar ma nikbru tikkorrompina s-soċjetà. Nitalmu l-ħażen. Nitalmu l-ħażen, ġifieri flus jiġu iktar kapaċi ssib tfal miġbudin lej dan is-sabiħ li qed tagħmel inti lej l-għajnuna li tagħti n-nies, lej il-kindness, għax it-tfal jirrelataw magħha tinsiex li daw milhomx ħafna snin li ġew minn sors għal ġo din id-dinja, aktar ma tgħid din id-dinja, ma toqgħodx attent. Iktar ħadd ikkorrompi ruħek, iktar hemm ċans li jagħmuk il-flus, li jagħmik is-suċċess, li tagħmik il-karriera u n-nisa u l-irġiel u l-materjaliżmu. Ġifieri it-tfal jiena dejjem nisħaq u din hija xi ħaġa li nammira fil-pajjiżi Asjatiċi. Ġapan pereżempju, it-tfal jgħallmuna ħafna. Għax huma puri. U għalhekk is-sistema tattakka tfal, għalhekk inti jekk inti trid irrovina it-target hija tfal. Jekk inti titbiddel il-mod ta' kif tiekol, it-target hija tfal. Mhux hekk? Ġifieri it-tfal huma l-iktar viċin lej is-sors, l-iktar innoċenti. U fit-tfal l-iktar li titgħallem. U t-tfal il-mod ta' kif jikkomunikaw miegħek qed tgħid inti stess aqqas nifhem għalfejn jiġu għandi tfal. Vera ta' għadni s'issa U Alla jgħidha biex tidħol il-ġenna titterġa' tiġi tfal. Iva, dik jgħidu nemmina. Imma għadni s'issa nipprova nifhem tagħmel ħafna sens. Eżempju xi ħaġa li taffaxxinani jiġi xkejken fuq jgħidli when I grow up I want to be like you. U ġibna ħażinaġi f'sens tajjeb imma ġifieri emozzjona ruħi għax jiena niftakar żmien fejn meta kont żagħżugħ li ma kontx narani ngħix ta' adult, ma kontx narani taf kif kont ngħidu lej jien ħammut żgħir żgur. Kont deffista f'rasi li ħammut żgħir. Għaliex imma? Kont għaddejt minn żmien ta' depression, kont ħażin ħafna ġifieri. Ħażin imma b'mod li ma kont nara l-ebda ta' ma kont ngħix b'mod li naf li għadha pitada mhux ħankun hawn. Allura tibda tkun reckless, tibda tagħmel ċertu deċiżjonijiet li ma jkunux responsabbli tweġġa' nies oħrajn, għax inti meta f'moħħok fuq wara ta' moħħok għandek l-edha pitada m'intix qed tkun hawn, taf kif ir-reperkussjonijiet, taf li m'intix qed taffaċċjahom. U infatti mbagħad la darba li tal-aħjar kelli kemm xejn ta' battalja naffaċċja l-fatt li jien għadni ħaj. Ġieli kolli mumenti ta' direalizzazzjoni, għadni sniet nibrofa nifhem u nikomprehendi li jien għadni ħaj, għax tant defista f'moħħi li ħammut żgħir, meta kont ta' eta żgħira, mhux ħaġa forsi ma tkellimt ħafna fuqha qabel, li issa jisni kważi surreali, kważi jisni qed ngħix ħolma taf kif.
Wow, vera. U x'taħseb illi kien is-sors ta' minn fejn inħoloq da kollu f'moħħok? Ma naħsibx li kien hemm trigger, ġraw xi affarijiet meta kont żgħir, ma nixtieq nidħol ħafna fid-dettall fihom forsi, però ma nemminx li kienu huma biss. Jien naħseb il-fatt li dejjem kont naħseb ħafna u kont ħalli taqta' minnaħa waħda, kont nara ħażin biss. Isni minn ta' żgħira dejjem irrealizzajt li hemm ħafna ħażen fil-ħajja u ħafna dwejja u ħafna mibeda u kont nifoka fuq dik biss. Illum il-ġurnata jien nħossni fortunat li jien għandi l-ansjetà. Ma nistax infehmek kemm iħossni gratt li għandi l-ansjetà u ma nafx hekk għandi xi ADHD ma jekk għandi lilha jiena vera gratt il-mod ta' kif jaħdem moħħi. Għandi ħafna affarijiet li forsi ma jaħdmux tajjeb f'moħħi, però as far as how I think and how I create and how I'm able to impact people, I love myself so much in that aspect. Ħossni vera fortunat li nkreat b'dak il-mod. U kemm żmien twil fej kont nisħet li l-nifsi li jien kont kreat b'dal mod. Illum il-ġurnata ngħid misni nisħi kont naħseb hekk fil-verità. Ġifri llum konxu ta' kemm inti bravu, ta' kemm inti intelligenti u ta' kemm qed tagħmel ġid? Imma għax jien daqshekk ansjuż u għax jiena daqshekk forsi żbilanċjat kimikament jien kapaċi nagħmel dak il-ġid kollu. Jien eżempju għandi l-abilta li nifoka fuq ħaġa waħda għal xhur sħaħ mingħajr ma niġi bored. Eżempju l-idea tal-briefcase minn għamilt xhur naħseb fuqha. Hyper focus, smajt biha, infatti, u qatt ma niġi bored. Persuna naħseb mhux ngħidlek normali x'ħadd ma normali, ma persuna oħra jaf tiddejja, tgħidlek illa nixtieq nbidlu dal-ħsieb, nixtieq naħseb fuq proġett ieħor. Le jien għandi dik l-abilta li nibqa' naħseb fuq ħaġa waħda u nista' madwar mbagħad ngħajjihom ta' ġieli nibqa' nitkellem fuq l-istess ħaġa. U jgħidu li wejja biddenna għad-diska gab tipo. Taf kif? Imma fil-verità għax jien imkisser jien sħiħ. Imma huwa l-istess mekkaniżmu. U ddum naqa' biex tifhem, ma naħseb titbati naqa' u tittiem naqa' it-tom in-naħa l-qarsa tagħha biex tifhimha, imma fil-verità kważi huwa miraklu inħoss li jiena magħmul b'dan il-mod. Konxu li huwa sabiħ fil-ħajja? Hawn ħafna sabiħ fil-ħajja u fil-verità aħna parti minnu. Ġifieri hawn il-ħażen ma hu s-sabiħ, m'hawnx il-ħażen m'hawnx is-sabiħ, m'hawnx is-sabiħ m'hawnx il-ħażen, naħseb dik xi ħaġa li n-nies iridu jifhmu. Ma nafx kif forsi tara fin-natura wkoll kieku m'hemmx id-dlam, m'hemmx id-dawl, m'għandekx is-sema, m'għandekx l-art. Jekk mill-ħażin f'ħajtek hemm is-sabiħ ukoll. Kieku m'hemmx il-ħażin. Yin yang. Il-Ġappuniżi ċiniżi min jgħidha. Ekku, l-abjad u l-iswed u kif jikkumplementaw il-xulxin fil-fatt. Dik li nixtieq inwassal minn ibati bil-mental health, għax jekk inti tbati bil-mental health, inti gwadanja bil-mental health ukoll. U forsi diffiċli vera xi ħadd li eżempju tikkontempla ħajtu, diffiċli tgħidlu hekk. Imma nemmen ċertament li taqta' minn żewġ naħat. Għax għall-inqas fil-każ tiegħi hekk kienet. Grazzi ħafna Gabriel tal-li kont miegħi u nista' ngħid illum vuċċi minn quddiem illi di briefcase man m'għadux conspiracy theory issa ġi fact. Sewwa?